L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Cosma u San Damjan, aħwa tewmin li jgħixu fis-seklu 3 u mietu aktar martri fis-seklu 4 fil-bidu, fis-sena 300. Il-martirju tal-Imperatur Diocleziano. Ma tantx nafu fuqhom għalkemm dawn jissemmew ukoll fit-talba Eukaristika l-ewwel waħda. Imma nafu li aktar dawn kienu tobba illi kienu jaqdu gratis, ġenerosità kbira lil morda u fl-istess waqt ukoll iresquhom lejn Kristu. Tawhom bil-għażla mbagħad jew jibqgħu fidili lejn Ġesu Kristu jew inkella jiġħduh huma għażlu li jibqgħu fidili u għalhekk mietu martri. Niftakru llum ma speċjali f'dawk kollha illi anke fi żminijietna huma vittmi minħabba il-fidi tagħhom, vittmi ta' inġustizzja u nkella anki imutu martri llum persegwitati minħabba l-fidi tagħhom. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kun min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-qaddisin martri Cosma u Damjan. Aħna nfaħru l-kobor tiegħek mulej għax bi provvidenza li ma bħala int tajt lilhom il-glorja tas-sema u lilna dejjem tibatilna l-għajnuna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb ta' Ġobb. Ġara darba li wlied Alla resqu quddiem il-mulej u fosthom ġie wkoll ix-xitan. Il-mulej staqsa lix-xitan: Imnejn inti ġej? Ix-xitan wieġeb lill-mulej u qallu: Min dawra mad-dinja, kont nitlajja l-awwel hemm. Il-mulej reġa' staqsa lix-xitan: Il-qaddej tiegħi Ġobb ħsibt fih? Ma hawnx ieħor bħalu fid-dinja, raġel perfett u tajjeb, jibża minn Alla u mbiegħed mill-ħażen. Ix-xitan wieġeb u qal: Tgħid għalxejn Ġobb jibża minn Alla? Forsi int ma bnejtx ħajt madwaru madwar daru u madwar kull ma għandu kif idur? Berikt kull ma għamlu jdejh u ġitu kotor mal-art kollha kemm hi. Imma mitti dejk u olqot kull ma għandu u tara jekk jistek x'fiċċek. U l-mulej wieġeb lix-xitan: Ara, kull ma għandu fidejk, biss terfax idejk fuqu. U x-xitan telaq minn quddiem il-mulej. Mela darba u li Ġobb subien u bniet kienu qegħdin jieklu u jixorbu l-inbit għand ħuhom il-kbir. U ġie għand Ġobb messaġġier jgħidlu: Il-gniedes kienu jaħartu bil-ħmir jiraw ħdejhom, qabżu fuqhom is-sabijin u ħatfuhom, u lil-qaddejja darbuhom b'xifer is-sejf. Bqajt jien waħdi biex narfek b'dan.
Kien għadu ma waqafx jitkellem dan meta ġie ieħor jgħidlu. Niżel in-nar ta' Alla mis-sema, ħaraq l-imrieħel u l-qaddejja u belaħħom. Bqajt jien waħdi biex narfek dan. Kif kien għadu jitkellem ġie ieħor jgħidlu. Il-Kaldin niżlu fi 3 ġemat u nxteħtu fuq l-ġmla u ħatfuhom u lill-qaddejja darbuhom b'xifer is-sejf. Bqajt jien waħdi biex narfek b'dan. Kif kien għadu jitkellem, ġie ieħor jgħidlu. Uliedek, subin u bniet, kienu għedin jiklu jixorbu l-imbit għand ħuhom il-kbir. U dlonk għamriħ qawwi min-naħa tad-deżert u ħaba tad-dar min-naħa tal-4 kantunieri tagħha u waqgħet fuq iż-żgħażagħ u mietu. Bqajt jien waħdi biex narfek b'dan. Imbagħad ġob qam, ċarrat ħwejġu, għaxxar rasu, niżel wiċċu fl-art u beda jselli u jgħid. Eri ħriġt minn ġu fommi, eri nerġa' mmur hemm. Il-mulej tani, il-mulej ħadli, ikun imbierek isem il-mulej. F'dan kollu ġob ma dinibx u ma qalx dawwa waħda kontra Alla. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien, ressaq widintek lejja mulej isma' klimi. Ressaq widintek lejja mulej isma' klimi. Isma' mulej il-kawża ġusta tiegħi, il-qalajta tiegħi. Għati widen għat-talb tiegħi bla u ma xuftejja, flimkien, ressaq widintek lejja mulej isma' klimi. Min għandek toħroġ il-ġustizzja lija, għajnejk jaraw is-sewwa. Jekk għal sewwa, jekk qalbi tiflili, jekk bil-lejl iżurni, jekk inti ġarrabni, ma ssib ebda qarq fija, flimkien, ressaq widintek lejja mulej isma' klimi. Insejjaħlek għax int tweġibni o Alla. Ressaq widintek lejja isma' klimi. Uri t-tiba tiegħek tal-għaġeb. Int li teħles mill-edewwa lil min jittama fil-leminija tiegħek. Flimkien, ressaq widintek lejja mulej isma' klimi. Bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien għamet kwistjoni bejn id-dixxipli dwar min kien l-akbar fosthom. Ġesu għaraf x'kellhom f'moħħhom u ressaq tifel żgħir leħ qegħdu ma' ġenbu qalilhom min jilqa' li dan it-tifel żgħir minħabba f'ismi ikun jilqa' lili u min jilqa' lili jkun jilqa' lil dak li batni. Għax minnu li żar fostkom il-koll dak hu l-kbir. Qabeż Ġwanni u qallu Mallem, rajna wieħed x'jagħtem f'ismek u ridna nżommuh għax hu mhux wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qallu la żommuhx għax min mhuwiex kontra tagħkom huwa magħkom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Għamet kwistjoni bejn id-dixxipli dwar min minnhom kien l-akbar. Dan huwa li jgħid San Luqa fl-Evanġelju tiegħu illum u mal-ewwel nintebbħu kemm dawn id-dixxipli ma kinux fehmu tassew sa dak il-mument min kien Ġesu u x'għallem Ġesu, x'kien qed jgħallimhom. Ftit qabel, eżatt qabel din is-silta, hemm Ġesu li qed għal tieni darba iħabbrilhom li se jgħaddi mill-mewt li twassal għal qawmien, li se jgħaddi mis-sofferenza u jitkellem fuq hekk u dawn jitkellmu dwar min kien l-akbar fosthom. U aħna,
nafu li Ġesu jaqra il-moħħ u jaqra l-qalb. U mal-ewwel induna b'dan u biex jagħti talima lid-dixxipli tiegħu u lilna wkoll isejjaħ tifel żgħir, ressaq tifel żgħir, edu ma' ġenbu u għalilhom min jilqa' lil dan it-tifel żgħir minħabba f'ismi ikun jilqa' lili u min jilqa' lili jkun jilqa' lil dak li bagħatni. Ara Ġesu b'mod prattiku ħafna kif jagħti din it-talima. Illa li xu ressaq tifel żgħir u aħna ma' tfal normalment tifel żgħir nikmandawh ngħidulu x'jagħmel. Ma Ġesu qed jgħid ilqgħu bl-imħabba u meta tilqa' lilu qed tkun tilqa' wkoll lili, jgħid Ġesu. Illa għaliex minnu li żar fostkom dak hu l-kbir. Indunaw kif Ġesu qed jgħid xi ħaġa differenti ħafna minn dak li kienu jaħsbu id-dixxipli tiegħu. U jrid jagħti talima importanti. L-ewwel nett nixtieq li tinnutaw dil ħaġa. L-enfasi li jagħmel Ġesu li nilqgħu l-tfal iż-żgħar. Din tot kullimkien. Imma ħanejt speċjalment fil-Knisja. Il-Knisja hija d-dar li tilqa' lil kulħadd. U t-tfal iż-żgħar għandhom posthom fil-Knisja. Ġesu qal, ħallu t-tfal iż-żgħar jiġu għandi. Kultant ikun hemm min jgħid u li għax dawn jgħidu u jagħmlu storbju u jfixklu iġibhomx. Żball dak. Ġesu jridna li nilqgħu it-tfal iż-żgħar. U dan nagħmluh l-ewwel nett fil-Knisja li hija d-dar ta' Alla. U hemm meta nilqgħuhom nindunaw kemm inkunu qegħdin ngħixu tassew dan li Ġesu jixtieq minna li noħolqu ambjent ta' mħabba li jilqa' lil kulħadd anki lit-tfal iż-żgħar. Anki jekk dawn jgħidu jew inkella mumenti wersqu x'tistenna mit-tfal. Aħna min-naħa tagħna li jistenna minna Ġesu li nilqawhom u nurruhom tassew l-imħabba. Imbagħad Ġesu jagħti talima importanti dwar l-umiltà. X'inhi l-umiltà? Kultant ikollna idea żbaljata. Hawn min jaħseb l-umiltà għax toqqa' lilek innifsek, tħossok inferjuri, tarmi t-talenti tiegħek, dik mhux umiltà. L-umiltà hija l-verità. Il-verità li aħna niddependu minn Alla. Il-ġid li għandna tawunna Alla. Aħna għandna bżonn lilu bħalma t-tfal iż-żgħar għandhom bżonn min jieħu ħsiebhom. U meta narfu dan, nindunaw li allura m'għandniex għal xiex nitkabbru jew li nintefaħ fuq ħaddieħor, speċi nħossni superjuri għal ħaddieħor. M'għandniex għalfejn, m'għandniex biex, għax aħna lilna Alla ħalaqna ġbija tiegħu u jridna tassew li narfu li niddependu minnu u nkunu nixbħuh. U Ġesu għallimna xiġifieri għal il-kobor mhux għax inti tħossok superjuri fuq ħaddieħor imma x'taqdi għax taqdi bl-imħabba. Kif smajna wkoll fl-akklamazzjoni qabel l-Evanġelju, bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. Din l-umiltà għandna bżonna ħafna aħna. Kultant tisma' ċertu diskors. Aħna
ngħid anki f'mumenti ta' ċelebrazzjonijiet fil-komunitajiet tagħna, aħna superjuri, aħna dominanti, aħna tara miktuba wkoll. Dak u kliem eżatt il-kontra ta' dan li qed jgħid Ġesu. Ġesu qed jgħid aħna maħna superjuri fuq ħadd, dominanti fuq ħadd, imma aħna qegħdin hemmhekk biex naqdu bħalma llimna hu. Bad jgħid ħaġa oħra fl-Evanġelju importanti ħafna mal-umiltà li l-inklusività, jiġifieri li l-komunità li waqaf Ġesu għandha tkun komunità li tilqa, li tinkludi. Hawnhekk Ġwanni wieħed mid-dixxipli qallu rajna wieħed ikeċċi xagħta infismek. U ridna nżommuh innu taw il-kliem għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Kemm nisimgħu għadi. Hu mhux wieħed minn tagħna. U Ġesu għalilhom iżommuhx min mhuwiex kontra tagħkom huwa magħkom. Il-komunità li waqaf Ġesu hija komunità li tinkludi lil kulħadd fejn kulħadd għandu isib ruħu maħbub u milquh. Jew nitolbu l-mulej illum speċjalment jagħtina l-grazzja tal-umiltà u tal-inklusività biex narfu ngħixu tassew kif iridna hu speċjalment bħala komunità Nisranija. Nresqu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xanda l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej jagħtina l-grazzja tal-umiltà biex qatt ma nitkabru jew nħossuna superjuri imma dejjem narfu li aħna niddependu minnek u rridu nkunu nixbħuk fil-qadi u fis-servizz tal-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kattar fina mulej l-ispirtu ta' wlied l-istess missier li namru fl-istess dar. Tħallix li l-kulur tal-ġilda, it-twemmin, l-abilta fiżika, saħħa mentali, il-qada soċjali, l-orjentazzjoni sessuali u twemmin politiku jtapnu din il-viżjoni ta' familja li ħloqtint. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatti mulej l-nunatijek il-morda kollha, tolbu speċjalment dawk li għedin fi djar tagħhom fi sptarijiet kemm Malta kif ukoll għall-kura barra minn Malta u nitolbu biex ikollhom l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għall-istudenti kollha li qed jibdew illum jew f'din il-ġimgħa is-sena skolastika ġdida għalihom, għall-għalliema, l-edukaturi kollha, għall-familji tagħhom nitolbu biex il-mulej jiberikhom u biex jgħinhom ħalli tkun sena tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej b'tifkira tal-mewt għażiża tal-qaddisin martri tiegħek Kozma u Damjan se nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna li bih nintlob kull qawwa biex inkunu xhieda tiegħek sabit tixrid ta' demna bi Kristu Sidna. Amen.
il-mulej u ma'kom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex San Kozmo u San Damjan ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ li minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jiexed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex minn rajh ħebati ħal-ħobs, ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċċa tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Qazzo, Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Kozmo Damjan u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna. Li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrit fija, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin.
ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħid nubiet tad-dinja kien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħares fina mulej id-don li tajtna u għamel li niksbu s-salvazzjoni u s-slim bitħarbina li tajtna grazzja namlu fit-tifkira tal-martri San Cosmo San Damjan. Bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rożarju llum għall-istudenti kollha li se jibdew sena skolastika ġdida, illum jew f'dawn il-ġranet, kif ukoll għall-edukaturi kollha, dak kollha li jaħdmu fl-iskejjel u fil-qasam edukattiv. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.
Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenerer wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema aqda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija birkanti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija birkanti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija birkanti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija birkanti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija birkanti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija birkanti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenerer wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema aqda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija birkanti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija birkanti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija birkanti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija birkanti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija birkanti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija birkanti fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Orina li inti jomna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Orina li inti jomna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna, ħarisna minna tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen.
Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubitna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubitna ħarisna minna tal-infern. Kull ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħitu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu norqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina
wara dan it-turfnament il-Ġesu frott imbierik ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tili satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfir minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jisriħuma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-attalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu tħollanina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp simalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Li lek Alla fdalek lill-Ibnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Messirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani, Itlob għalina. San Cosmo San Damian, Itolbu għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla għeda dak li reppetilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlok glorjus saħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu,